Huwa importanti li nkunu ta' tama għal dawk in-nies li jħossuhom maħkuma mis-solitudni bilan li jkunu jistgħu jgħixu ħajja aħjar. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt attività li saret l-erba' filgħaxija u li kienet organizzata minn Sera Bajjada bit-tema Dawl Fiskiet. Attività li kienet parti minn Miliet Miegħek fejn matula ġie diskuss is-suġġett tas-solitudni bilan li titqajjem kuxjenza dwar is-solitudni fi żmien il-festi tal-miliet. Matul l-attività kien hemm panel magħmul minn personalitajiet Maltin kif ukoll esperti f'dan il-qasam fejn il-koll irrakkuntaw l-esperjenzi personali tagħhom kif ukoll sitwazzjonijiet li iltaqgħu magħhom fil-post tax-xogħol. Dan apparti l-attività inkludit ukoll l-opinjonijiet tal-udjenza preżenti. Ġi diskuss il-fatt li s-solitudni mhix xi ħaġa li tista' tara fiżikament għaliex persuna li hija mdawra bin-nies xorta waħda tista' tħossha waħedha. Iżda min-naħa l-oħra tkellmu wkoll fuq il-fatt li hawn nies li jfittxu li jkollhom xi ftit ħin waħedhom. Apparti minn hekk matul l-attività intwerew diversi filmati fejn ġew irrakkuntati numru ta' stejjer u kif wieħed jista' jkun ta' għajnuna għal dawn in-nies f'mument tant diffiċli f'ħajjithom. Hawnhekk Sera tkellmet ukoll fuq mumenti personali fejn anke hi ħassitha ferm waħedha filwaqt li spjegat li llum il-ġurnata il-midja soċjali qed tikkontribwixxi għas-solitudni. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Perici Kalaxxone, is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello, kif ukoll numru ta' deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Miliet Miegħek jilħaq il-qofol tiegħu il-Ħadd u t-tnejn li ġej. Il-Ħadd se ssir maratona ġbir ta' fondi bejn nofsinhar u l-11 ta' filgħaxija fuq Net Television u Net FM. Bid-divertiment jibqa' dej ukoll fuq barra tad-Dar Ċentrali.